Raġel Ungeriż ta' 56 sena sofra minn ġrieħi serji wara li ħabad bil-mutur fi vjal il-Labor in-Naxxar. Il-każ seħħ għall-ħabta tas-CNN 15:15 u minn investigazzjonijiet preliminari irriżulta li r-raġel li kienet isuq mutur tat-tip Honda Africa Twin ħabad ma' karozza tat-tip Honda Fit, misjuqa minn mara ta' 43 sena residenti l-Mosta. Fuq il-post issejħu uffiċjali tal-Pulizija u tim mediku li ħar raġel lejn l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji. Vjal il-Labor fin-Naxxar ingħalaq traffiku għal xi ħin wara l-inċident. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Għassaqin Farrugia li ħatar inkjesta filwaqt li l-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet dwar il-każ. Raġel ġie attakkat fi triq Ġużeggat fil-Marsa allegatament wara argument fuq flus. One News kien fuq il-post fejn instab raġel mixħut mal-art b'xi ġrieħi f'rasu. Persuni li kienu fuq il-post qarru ma' dan l-istazzjon kif meta kien mixħut mal-art, ir-raġel qal li jaf min attakkaħ u safa attakkat minħabba li r-raġel għandu jagħti xi flus. Dan l-istazzjon huwa infurmat ukoll li meta kien mixħut mal-art, ir-raġel allegatament ċempel lil qariba tiegħu u qalilha li persuna li jaf taħ daqqa ta' ħadida f'rasu. Fuq il-post waslu numru ta' uffiċjali tal-Pulizija u ambulanza li ħadet lir-raġel l-isptar Mater Dei għall-kura.